Fl-2007, is-sena ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Ministru Austin Gatt kien wieħed li sa sentejn wara, jiġifieri fl-2009, l-Air Malta kienet ser tagħmel profitt. L-Air Malta wkoll għadha ma marritx lura mill-profittibilità. Għandna bżonn sentejn oħra biex naslu għall-profittibilità. Ftit ġimgħat qabel l-elezzjoni tal-2008, Lorenz Gonzi bat ittra personalizzata lil ħaddiema tal-Air Malta u għedhom li jekk ikun elett Prim Ministru ħadd minnhom ma jitlef l-impjieg tiegħu. Imma llum l-Air Malta tinsab f'diffikultajiet finanzjarji kbar u għalihom ser jagħmlu tajjeb il-ħaddiema. Bil-Prim Ministru jgħid li jridu jitilqu 600 minnhom. Il-numru ta' ħaddiema li għandha l-Air Malta di ċara daqs, irid jonqos b'600. Jekk mhux se jonqos b'600, l-Air Malta sa tidħol ġoħajt, daħlet ġoħajt diġà. Fi kliem Lorenz Gonzi tnaqqis ta' 600 ħaddiem irid isir illum qabel għada. Ma nistgħux neqgħu induru, issa trid tinqata'. Il-Prim Ministru qal li qed jirrikonoxxi li l-ħaddiema se ibatu, imma l-Gvern tiegħu ma jistax joqgħod jitħassarhom. Ma nistgħux neqgħu għax nitħassru lil dak li jkun allura neqgħu nofqu 25 miljun. Matul il-jum ta' tnejn hija mistennija laqgħa importanti bejn il-General Workers Union u l-ħaddiema tal-Air Malta biex ikunu diskussa l-iskemi li qed jipproponi l-Gvern biex l-impjegati jirtiraw kmieni. Gonzi jgħid li jekk is-600 ħaddiem mhux se jaċċettaw li jitilqu mill-Air Malta u bħala Prim Ministru mhux ser jerfa' responsabilità ta' dak li jista' jiġri. Jien fiduċjuż, però ma jiddependix minni, issa jien li kelli nagħmel għamiltu. Austin Gatt wara mill-triq sajf. Kemm hu sabiħ li tkun nazzjonalistux? Austin Gatt għal ju ser jerġa' jkun fil-counting hall fl-elezzjoni ġenerali u din id-darba miegħu ser ikollu l-itfal tiegħu sabiex jara li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni li jmiss. Il-counting hall li jmiss hemm inkun. U miegħi ma jkunx hemm biss it-tifel il-kbir illi ġie l-aħħar elezzjonijiet, però jkolli miegħi wkoll it-tifel iż-żgħir li daħal fiż-żgħażagħ għax għalina l-koll. Għalikom il-koll ir-rebħa li jmiss l-elezzjoni ġenerali. L-atmosfera fl-aħħar sessjoni tal-ħadd filgħodu kienet iddominata minn ftaħir kontinwu lill-Gvern u lill-Prim Ministru. Bosta deputati oħra qalu li l-Partit Nazzjonalista ser jerġa' jirbaħ l-elezzjoni li ġejja. Lill-poplu Malti l-elezzjoni ġenerali li jmiss għal rebħa oħra favur il-Partit Nazzjonalista għall-aqwa rigal favur pajjiżna. Nerġa' trebbaħna elezzjoni oħra għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Viva l-Partit Nazzjonalista! Oħrajn ftaħru bis-suċċessi tal-Gvern. Kultant inkun bil-qeda fil-Parlament u nibda ngħid imma aħna possibbli għamilna dal-affarijiet kollha. Aħna mhux partit on the record jew for the record, aħna partit li l-Gvern huwa rekord. Minnaħa l-oħra Franco De Bono appella lil Partit Nazzjonalista biex isir moviment, fl-istessin kritika l-aġir tax-xandir nazzjonali. Għanna li dan l-aġir ikun ikkundannat, jisir fuq min isir. Speċjalment jekk ikunu qed isiru l-menti ripetuti minn diversi nies u minn setturi varji tas-soċjetà. Saħaq li mhux lest li jkomprometti d-dinjità tiegħu. Gianpier Farrugia staqsa kif ftit jiem il-Gvern biddel il-pożizzjoni tiegħu dwar l-interconnector. Jiena ġejta mill-mistoqsija parlamentari f'Settembru li għadda, ġejt antiċipat minn l-Onorevoli Evaris Bartolo. Imma il-Ministru wieġeb li jidher li il-programm qed jipproċedi mal-programm tal-kuntratt. Farrugia saħaq li qed jeżiġi li tingħata spjegazzjoni. Jiena ninsisti Prim Ministru li fil-estimi tal-Air Malta ikollna dettaljatament għaliex il-pjanijiet li sa ftit ġimgħat kienu jidru li qegħdin on time issa waqgħu lura. Grazzi. Vapur tal-Go Channel li telaq minn Għawdex u kien diġà fi triqtu lejn Malta kellu jdur u jerġa' lura x-xatt tal-Imġar biex jiġbor liċ-Chairman tal-Go Channel Joseph Grech u l-familja tiegħu. L-istorja li kienet irrapportata fuq il-faċċata ta' The Sunday Times kienet ikkonfermata mill-Ministeru tal-Finanzi. Intqal li ċ-Chairman tal-Go Channel ma kienx induna li kienet tbidlet l-iskeda tal-kumpanija li jmexxi hu stess minn dik tas-sajf għal tax-xitwa u għalhekk tilef il-vapur. X'ħin rajek Grech talab il-vapur imur
lura għalih bil-mijiet ta' passiġġiera abbord ma jifmux x'kien qed jiġri. Mhux magħruf jekk il-Gvern u jsejħu passi kontra ċ-Chairman tal-GoZo Channel bil-Ministeru tal-Finanzi ma jwieġibx għal mistoqsijiet ta' The Sunday Times. Intqal biss li Joseph Grech skuża ruħu fuq dak li għamel. Ajruplan tas Central Intelligence Agency CIA Amerikana il-bieraħ waqaf ħesren f'nofs ir-runway tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li infaqalu wieħed mit-tajers mal-inżul tiegħu f'pajjiżna. Ir-runway damet magħluqa għal satejn sakemm l-ajruplan tneħħa min-nofs. Huwa mifhum li dan l-ajruplan jopera bejn Malta u l-pajjiżi Arab x'aktarx dan kien ġej mill-Libja. Mhijiex magħrufa raġuni għala dan l-ajruplan operat mid-Dipartiment tal-Istat Amerikan niżel f'pajjiżna. L-ajruport reġa' beda jopera b'mod normali għal ħabta tas-6 ta' filgħaxija. Żewġ Maltin huma fost l-anzjani li ġew salvati minn nirien li ħakmu d-dar tal-anzjani fi Quaker Hill, Sydney il-ġimgħa li għadda. Manuela Kakija ta' 75 sena ilha tgħix l-Awstralja għall-aħħar 56 sena u tinsab f'qagħda kritika kawża ta' tħaħen li beret minn nirien li tqabdu f'dar tal-anzjani fi Quakers Hill. Qed jiġi rapportat ukoll li minn barra Kakija anzjana oħra Maltija Rita Galja wkoll ġiet salvata mid-dar, iżda sa issa m'hemm ebda ħbarijiet dwar fejn tinsab. Brabta ma' dan il-każ il-Pulizija Awstraljana resqet il-qorti lill-infermier Roger Dean ta' 35 sena minn Quakers Hill akkużat li tannar lid-dar tal-anzjani. Kawża tan-nirien inqatlu 6 anzjani u oħrajn weġġew minħabba li ħafna minnhom ma setgħux jiċċaqalqu. F'dan il-każ il-Malti Jim Attard qed jitqies bħala eroj kif kienu l-ewwel li daħal li salva lill-anzjani biex it-traċedja tkun anqas milli fil-fatt kienet.